Bejn l-2018 u din is-sena, il-Malta Enterprise approvat 33 proġett ta' kumpaniji li jispeċjalizzaw fil-kannabis mediċinali. Minnhom diġà hawn 7 li qed joperaw u jesportaw il-prodotti tagħhom barra minn xtutna. Min informazzjoni li ngħatat fil-Parlament mill-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli, ħareġ li bejniethom dawn il-kumpaniji qed jinvestu madwar 20 miljun euro f'investiment dirett barrani, waqt li ħadmu 79 persuna. Il-maġġoranza tagħhom xjentisti u ġejjin mill-qasam mediku u farmaceutiku. Hemm ukoll 4 kumpaniji oħra li ġew approvati u jinsabu fil-proċess li jiksbu liċenzji skont l-att dwar il-kannabis għall-użu mediċinali. Il-benefiċċji indiretti ta' dan l-investiment jinkludu ħolqien ta' karrieri ta' kwalità, il-ġenerazzjoni ta' riċerka u innovazzjoni u l-iżvilupp kontinwu ta' servizzi u manifattura ta' prodotti anċillari. Pajjiżna kien l-ewwel fl-Ewropa li ħoloq qafas regolatorju f'dan is-settur bi skop ta' riċerka fl-2018 meta prova lat bħala parti mill-politika tal-Gvern Laburista biex ikompli jiddiversifika l-ekonomija u jimmassimizza l-potenzjal ta' negozju u opportunitajiet ta' impjiegi ta' kwalità. Riċerka Ewropea tindika li l-industrija tal-kannabis mediċinali mistennija jkollha valur ta' aktar minn 55 biljun euro sa 6 snin oħra. Biex kumpanija f'dan il-qasam tiftaħ hawn Malta hemm proċess twil u rigorus li wassal biex tingħata liċenzja mill-Awtorità Maltija għall-Mediċini wara l-approvazzjoni tal-Malta Enterprise. Il-kannabis mediċinali tajn fil-kura ta' diversi mart bħall-epilessija, l-sklerożi multipla, il-fibromialġa u kundizzjonijiet newroloġiċi oħrajn.